Hemm bżonn li l-kandidati tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew ikomplu jaraw kif se jkunu ta' servizz għar-residenti kollha. U bl-istess ħsieb li l-Partit Nazzjonalista qed jiltaqa' ma' residenti, is-sidien u l-ħaddiema tal-ħwienet fil-lokalitajiet differenti blan li jisma' dak li għandhom xi jgħidu n-nies. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt iż-żjara f'Santa Venera u nnota kif din il-lokalità tħallit sejra lura għax il-Gvern Soċjalista ma jinteressax mir-residenti u moħħu biss biex ikaxkar seqajh fuq il-manutenzjoni meħtieġa. Din il-lokalità hija xhieda oħra ta' Gvern ċentrali li interessaħ biss li jieħu l-poter imma jagħti ftit lura u ma jagħmilx inċentivi li verament jistgħu jagħmlu id-differenza fil-ħajjiet tar-residenti f'kull lokalità ta' Malta Għodex. Bl-istess mod iħassra li fit-triq ewlenija bħal ta' Santa Venera il-bankini bil-kemm jistgħu jintużaw għal spiċċaw fi stat abbandunat minkejja diversi appelli li saru. Akkumpanjat mill-kandidati lokali u għal-Parlament Ewropew, mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono u minn membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit, Adrian Delija tkellem ukoll dwar iċ-ċentru ċiviku li ilu mwiet sa mill-2013 iżda li baqa' ma sarx. U għalhekk li l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista qed iwedu li se jkomplu jitħabtu b'risq residenti. U dwar il-ġnien Romeo Romano, il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota wkoll kif l-uniku pulmun li għandha din il-lokalità spiċċa wkoll fi stat ta' abbandun fejn hu evidenti li diversi żoni minnu għandhom bżonn xi forma ta' xogħol li iżda baqa' qatt ma sar. F'dan il-kuntest Adrian Delija wiegħed l-impenn sħiħ ta' kunsill ġdid immexxi minn maġġoranza nazzjonalista fejn se jkun qed jinsisti biex il-Gvern ifittex jew deċiżjonijiet meħtieġa jew ħalli lill-Kunsill imexxi skont il-prijoritajiet tal-lokalità u residenti. Sa dan it-tant waqt li kien f'Santa Venera, il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota kif l-assa tal-Pulizija kważi dejjem magħluqa u żaru kollu uffiċċji tal-Organizzazzjoni Nannijiet Malta. Hemm ntlaqa mill-President u fundatur Filip Kirkop li faħħar lil Adrian Delija għal mod kif bemilu qed jipprova jbiddel għall-aħjar l-istil ta' kif issir il-politika. Minnaħa tiegħu Adrian Delija wieħed l-appoġġ tiegħu tal-Partit Nazzjonalista għal organizzazzjonijiet bħal din anke fid-dawl tal-fatt li din ikollha tikri l-uffiċċji għal 100 euro fix-xahar minflok ma jingħataw għajnuna mill-Gvern jew xi entità tiegħu.